Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia ma jridx li jagħti vot ħieles dwar il-mozzjoni li tattakka avviż legali li jagħti mit-tieħu lil kull min ikun għaddej minn trattament tal-IVF. Ikkonfermaw dan ma' One News imkejjen fil-Partit Nazzjonalista, għalkemm indikazzjoni ċara ngħatat ukoll f'kummenti li kellim tal-istess partit tal-Times of Malta. Il-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista li kienet waħda mill-ewwel passi li ħa Adrian Delia għajmet dwejjaq ġdid fil-grupp parlamentari. Din id-darba ma' dawk meqjusa bħala deputati li għandhom twemmin iktar miftuħ dwar dawk li huma drittijiet ċivili. Għalkemm bħal fil-każ ta' Teris Komodini Kakija li Adrian Delia mhux qed jikkontestaw biss fuq il-prinċipji, iżda anke fuq l-argumenti legali li qed iġib. Fl-istess ħin hija ddikjarat b'mod ċar li issa missu jagħti free vote kif wiegħed fl-aħħar xhur. Anki Edwin Vassallo li ma Teris Komodini Kakija ma jaqbilx tkellem favur il-free vote, iżda jidher li l-iskuża ta' Delia hija li l-partit irid ineħħi anomalija legali u għalhekk m'hemmx vot ħieles. Dan anki jekk ifisser li kieku kellha tgħaddi ta' Adrian Delia dawk in-nisa li jmorru għat-trattament barra minn Malta għaliex pajjiżna ma jippermettihiex jitilfu dritt ta' mit-siegħa li jieħdu ommijiet oħrajn. Il-kelim tal-Partit Nazzjonalista saħansitra qal li m'hemm ebda obbligu li hawnhekk tkun diskussa l-kwistjoni tal-vot ħieles. Il-mozzjoni ta' Adrian Delia kienet deskritta bħala diskriminatorja minn diversi u l-Prim Ministru qal li hija mozzjoni offensiva li wriet id-differenza bejn iż-żewġ partiti ewlenin fuq is-suġġett.